Fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex se jsir proġett infrastrutturali ġdid il inkludi l-bini u l-iżvilupp ta' klinika dedikata apposta għal kura tal-kliwi u d-dialiżi. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela waqt li wieġeb mistoqsija parlamentari tad-deputat Ian Vassallo Ħaġi dwar servizzi simili li jingħataw lill-pazjenti li jkollhom bżonn jattendu regolarment fl-isptar għal kura. Il-Ministru żvela li l-pjan tal-Gvern u li jkun hemm ambjent aktar modern adattat u konformi mal-istandards kliniċi u tas-sigurtà fejn il-klinika l-ġdida se tejjeb l-esperjenza u l-kwalità tal-kura għall-awċin li jiddependu fuq dawn is-servizzi essenzjali. Min barra hekk ukoll ħabbar li se tiżdied il-frekwenza tas-servizz tan-nefrologu f'Għawdex biex il-pazjenti jkollhom aċċess għal trattamenti ta' wara iżjed speċjalizzati. L-inizjattiva mistennija taf il-pis fuq il-pazjenti u l-familji tagħhom filwaqt li ssaħħaħ is-servizzi tas-saħħa relatati mal-kura tal-kliwi fil-Gżira Awċija. Dan il-proġett se jkun qed jingħaqad mal-ewwel Renal Unit li għadha kemm inħolqot fir-Residenza San Vincenz de Paul, l-ewwel waħda barra l-Isptar Mater Dei u li se tnaqqas il-pis minn fuq l-Isptar Ġenerali waqt li tiffaċilita iżjed il-kura fil-komunità. Il-proġett li se jkompli jiġi estiż fi żmien li ġej sar b'investiment ta' aktar minn 380,000 euro.